Il segretario parlamentare a riforme e uguaglianza Rebecca Buttigieg attendeva al Pride March in Vienna, l'Austria, per l'anno che completa promuovi l'Europride Valletta 2023, che si sirf Malta mis seba sa 17 settembru. F'dan l'avveniment, li għalieknu prezenti aktar minn 300,000 ruħ, Rebecca Buttigieg kella l-opportunità li tindirizza l-folla b'diskors favorit tisħiħ ta' drittijiet ċivili u l-uguaglianza madwar l-Unjoni Ewropea. Rebecca Buttigieg enfasizzat l-impenn ta' Malta biex trawwem soċjetà inklusiva u ugwali, hija spjegat il-qabża l qudiem li għamlet Malta tul dawn l-aħħar snin sabiex illum tinsab fil-quċċata tal-klassifika tar-Rainbow Index. Hija qalet li momenti u attivitajiet bħal dawn jipprovdu pjattaforma b'saħħitha għas-soċjetà ċivili biex twassal il-messaġġ tagħha kontra d-diskriminazzjoni li għadha teżisti sal-lum, inklużi l-omofobija u transfobija. Saħħet li l-Gvern Malti se jibqa' impenjat li jassigura li pajjiżna jkompli jkun minn ta' quddiem fejn jitlu drittijiet ċivili. L-aħħar mill-aħħar il-messaġġ tagħna dejjem jibqa' li Malta ser tibqa' tkun l-eżempju f'dan il-qasam u ser tibqa' tagħmel dak li tista' sabiex tassigura ugwaljanza għal kulħadd. Il-Europride 2023 f'Malta se jkun importanti fl-istorja ta' drittijiet ċivili f'pajjiżna, wara li ġenerazzjonijiet sħaħ iffaċċjaw snin twal ta' preġudizzji koroħ, fl-aħħar deċenju Malta għamlet qabża impressjonanti l-quddiem b'riformi li jassiguraw l-ugwaljanza u bidliet li daħlu l-libertà.